Uffiċini ġodda għal Alert Group, kumpanija li taħdem fil-qasam tal-marketing u t-teknoloġija informatika. Ma' Alert Group jaħdmu 40 persuna u dan n-numru mistenni jkompli jikber. Id-direttriċi Claudine Kassar spjegat kif Alert Group rebħet kuntratt kbir fil-Libja ma' kumpanija taż-żejt. U qed nġibu proġetti kbar li bażikament nemmnu li ħajbidlu l-kumpanija tagħna minn waħda li hija Maltija imma Maltija b'international flavor. Fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-ħamis filgħodu kienu inawgurati l-uffiċini li saru b'investiment ta' €1,000,000. Bdejna b'250 lira dak iż-żmien u laqas biss kelli biżejjed biex nixtru l-computers kelli nissellifhom. Illum issa inawgurajna dil-binja li ġietna €1,000,000. Bdejna issa proġett ġdid €1,000,000 oħra investiment biex nespandu d-data center. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li huwa ta' sodisfazzjon kbir għalih li jara l-passi l-kbar li għamlet din il-kumpanija f'dawn l-aħħar snin. Il-Prim Ministru qal ukoll li din il-kumpanija qed tipprova tinvesti ma' kumpanniji oħrajn barra minn Malta. Laqgħu wkoll b'sodisfazzjon għal fatt li din il-kumpanija titmexxa minn mara.